Joseph Muscat, il-Prim Ministru, mhuwiex qed jgħid il-verità. Il-Prim Ministru Joseph Muscat ilu jitħaq bil-poplu Malti u għawċi kollu, issa mu qed jemnu ħadd. Dikjarazzjoni ċara mill-kap tal-Partit Nazzjonalista Adrian Dalija f'konferenza tal-aħbarijiet fejn sostna b'mod dirett li għalkemm il-Prim Ministru jiddejjaq isemmi l-isem 17 Black din hija inkjesta dwar din il-kumpanija u l-persuni marbuta magħha. Joseph Muscat qed jgħid li ma jara l-ebda konnessjoni bejn il-kumpanija 17 Black, Keach Kembri u Konrad Mizzi. Meta dawn huma stess innifisom iddikjaraw li kienu se jirċivu 150,000 euro fix-xahar kull wieħed, 5,000 euro kuljum, mingħand l-istess kumpanija 17 Black. Il-kap tal-Partit Nazzjonalista sostna li f'attentat biex jaħrab mill-mistoqsijiet, Muscat qed jgħid li hu se jistenna l-inkjesta titlesta. Il-Prim Ministru jgħid li ma jistax ikun jaf kontra minn għaddejja l-inkjesta, imma fl-istess waqt jgħid li l-inkjesta mhijiex kontra Keach Kembri. Aħna tlabna lill-AG jikkonfermalna jew le dwar dan kollu l-AG jikkonfermalna li hemm investigazzjoni fuq kumpanija, Frusta Fresh. Adrian Dalija staqsa għaliex il-Prim Ministru jibqa' jaħrab milli jammetti li għaddejja investigazzjoni fuq individwi u staqsa jekk dan u xħabba dikjarazzjoni li kien għamel Muscat stess qabel l-elezzjoni. Keach Kembri diġà qal li jekk kemm il-darba huwa b'xi mod jew ieħor tibda xi tip ta' investigazzjoni kriminali fil-konfront tiegħu u jirreżenja minnu fih minn kwalunkwe kariga li jkollu. Adrian Dalija fakkar kif Joseph Muscat ħalef lealtà lejn il-Kostituzzjoni u l-poplu Malti wawċi, imissa spiċċa jiddefendi biss l-interess ta' persuna waħda ta' Keach Kembri. Joseph Muscat, il-Prim Ministru, mhuwiex qed jgħid il-verità. Il-Prim Ministru Joseph Muscat ilu jitħaq bil-poplu Malti u għawċi kollu, issa mu qed jemnu ħadd.